Fil-previżjonijiet tal-ħarifa, l-Kummisjoni Ewropea notat li fl-ewwel nofs ta' din is-sena l-attività ekonomika f'pajjiżna baqgħet tissupera tkabbir ekonomiku fil-kumplament tal-Unjoni Ewropea. Il-Kummissjoni Ewropea referit partikolarment għal bini ta' impjant ġdid tal-enerġija bħala fattur ewlieni li se jwassal għal tkabbir ekonomiku. Tajt li l-investiment fl-enerġija għandu jwassal għal żieda fid-domanda globali u l-irkupru fid-domanda l-esportazzjoni mill-industrija tal-elettronika. Fid-tbassir tal-Kummissjoni Ewropea intqal ukoll li traħħis fil-kontijiet tad-dawlu lil mal-familji flimkien ma' żviluppi pożittivi fil-qasam tal-impjiegi qed iwasslu għal aktar flus fil-bwiet, dan iħeġġeġ il-konsum privat. Il-Kummissjoni nnotat li traħħis fil-prezz tal-enerġija l-industrija se jwassal għal stabilità fl-inflazzjoni marbuta ma' servizzi u dan inaqqas il-piżijiet fuq bwiet in-nies. Fid-tbassir tagħha l-istituzzjoni tal-Unjoni Ewropea reġgħet iddeskriviet it-tkabbir fil-prodott domestiku gross bħala sorpriża pożittiva u qed tbassar li tkabbir ekonomiku se jlaħħaq 3% sal-aħħar tal-2014. Imbagħad jimmodera gradwalment għal 2.9% s-sena d-dieħla u 2.7% is-sena ta' wara. Id-deficit mistenni jonqos gradwalment minn 2.7% s-sena li għaddiet mistenni jinżel sa 2.5% sal-aħħar ta' din is-sena. Ewlenin fost ir-raġunijiet il-Kummissjoni Ewropea issemmi l-programm ta' ċittadinanza b'investiment, issemmi wkoll programm imniedi f'Lulju li stieden li ċittadini jirregolarizzaw irwieħhom fejn tidħol taxxa. Il-Kummissjoni Ewropea semmit ukoll ċirkostanzi oħra pożittivi għal pajjiżna bħal attitudni favur in-negozju, l-użu tajjeb ta' fondi Ewropej u l-faċilità negozji privati li jinvestu f'għodda u makkinarju.